Min tmiem il-ġimgħa familji intitolati għall-Work Benefit bdew jirċievu għall-ewwel darba suppliment ta' €250. Kif tħabbar fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika imniedi f'Ġunju, l-introduzzjoni ta' dan is-suppliment huwa parti mit-titjib li ddaħħal 3 kategoriji ta' ġenituri li jaħdmu li kwalifikaw għall-Work Benefit. Dawk il-familji li jsiru eliġibbli għal dan il-benefiċċju minn issa sal-aħħar tas-sena ser ikunu wkoll intitolati għal pagament sħiħ tas-suppliment ta' €250. Dawk il-ġenituri li kienu qegħdin jirċievu l-benefiċċju u tilfu l-impjieg waqt il-pandemija se jibqgħu jirċievu l-Work Benefit sakemm ma jinbidlulhomx iċ-ċirkostanzi. F'każ li jsibu impjieg, ir-rata tiġi aġġustata skont id-dħul il-ġdid. It-tibdil li sar fl-Work Benefit jinkludi wkoll titjib fir-rati li jitħallsu l-familji benefiċjarji għal kull wild taħt 23 sena u aktar familji se jkwalifikaw. Ir-rati mħallsa lil familji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu u għandhom dħul mix-xogħol ta' bejn €10,000 u €26,000 żdiedu bejn €30 u €100 kull wild, bl-rata titla' għal €1,400 għal kull wild eliġibbli. F'każ ta' familji b'ġenitur wieħed li jaħdem jew taħdem bidħul ta' bejn €6,600 u €18,200, iż-żieda hija ta' €50 għal kull wild. L-rata issa tlaħħaq l-€1,400 ukoll għal kull wild. F'każ li ġenitur wieħed biss jaħdem u dħul varja sa' €22,000, ir-rati mħallsa żdiedu bi €80 għal kull wild, biex issa l-rata mħallsa hija ta' €630 għal kull wild. Fil-każ tal-miżżewġin, koppji li jaħdmu tnejn, ir-rati ta' benefiċċju se jkun l-ogħla minn dawk fejn xi ħadd mill-ġenituri ma jaħdimx. Dan sabiex it-tieni ġenitur ikollu l-inċentiv li jidħol fid-dinja tax-xogħol anki fuq bażi part-time. Ir-rati ġodda daħlu fis-seħħ b'effett mis-6 ta' Ġunju u ser jitħallsu blura fil-pagament li jkun imiss f'Ottubru, li ma' pagament normalment ikun ikopri l-perjodu mill-Lulju sa' Settembru. Iżda din id-darba se jkun jinkludi wkoll retrati dovuti għal Ġunju. Il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li l-Gvern qed ikompli jippremja l-bżulija u jkompli għad tispinta lill-familji biżla. F'dan il-moment rajna kif verament nolqtu aktar nies. U qed nolqtu nies minn żewġ naħat. L-moment kif inti għandek ir-range issa li kiber u fl-istess għandek anke loti għal tikber. Min għada jekk Alla jrid jibdew wkoll jitqasam dak il-bonus illi huwa parti minn dan il-pjan ta' riġenerazzjoni, bonus ta' €250 għal dawk kollha li jibbenefikaw mill dak li huwa il-benefiċċju tal-Work Benefit. Xi ħaġa pożittiva, xi ħaġa li wkoll terġa' turi r-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.